Nitolbu għal dawk li qed jitqabdu ma' ħsibijiet ta' suwiċidju biex isibu l-wens, l-assistenza u l-imħabba li jkollhom bżonn il-komunità u li jkunu miftuħin għas-sbuħija tal-ħajja. Mulej Ġesu, inti tistieden il-kull minnu mħabbat u mtaqqal biex jiġi għandek u jistrieħ fil-qalb tiegħek. Nitolbuk dan ix-xahar għal kull min jgħix fid-dlam tad-disperazzjoni, l-aktar dawk li jitqabdu ma' ħsibijiet ta' suwiċidju. Għamel li jsibu dejjem komunità li tilqahom, tismagħhom u timxi magħhom. Għatina l-koll qalb attenta u ħanina li taf toffri faraġ u wens anke b'għajnuna professjonali meħtieġa. Għamel li narfu kif inkunu qrib b'rispett u b'tenerezza, kif ngħinu biex jitfejqu ġrieħi, tinbena l-għaqda, jinfetħu orizzonti. Flimkien jagħti niskopru mill-ġdid li l-ħajja hija regal li għata għandha sbuħija u sens, anke fost wġieħ u dbatija. Nafu tajjeb li dawk li jimxu warajk jaqgħu huma wkoll fid-dieqa bla tama. Nitolbuk tagħmilna dejjem inħossu l-imħabba tiegħek sabiex permezz tal-viċinanza tiegħek naslu li narfu u nħabbru l-kulħadd l-imħabba bla tarf tal-missier li jmexxina minn idejna biex inġeddu l-fiduċja fil-ħajja li tagħtina. Amen.